2014-13 ma aħna għajna komunità invisibli. Ferba snin qed nitkellmu 4 years. Jiena llum għandi ċurkett li meta mmur l-Italja u jgħid qudiem il-counter tal-flights inti għall-passaporti bl-istess kun jom tgħidli intom tiġu minn xulxin aħwa, ngħidilha le dan raġel tiegħi. Qed mhux hekk biss, qed aħna nistgħu nadottaw it-tfal ukoll. Qalt li l-Italja aħna preistoriċi ħdejkom. Li jien nħossni gburi, anke meta jiena għattil dan li huwa tiegħi għal dejjem, meta rajt il-bandiera Maltija tperper, għax eżatt kont il-barak ta' isfel, u rajt tperper għadt possibbli Malta. Illum kan ngħidha bit-bissima fuq wiċċ possibbli Malta, u ma jsix ngħid li kieku ma kienx il-gvern li huwa preżenti, kieku question mark. Li inti gay u inti straight, di mi xi ħaġa li taħseb mid-9 sal-5 mhux ix-xogħol imma xi ħaġa li hija f'demmek li inti twilidt mhijiex għażla u rajbajnija nies li sfortunatament ukoll li kienu ma kienx aċċettati mill-familjari tagħhom u spiċċaw li ħadu ħajjithom u ġew ma' sejjer Maltin mhux sejjer barranin. Joseph, mexxej ta' moviment. Ma rridux nagħlqu fina nfusna u diġà issa m'għadniex magħluqin fina nfusna. Ġej minn familja li mhux dejjem raw l-affarijiet bl-istess lenti. U allura dika sawret fih bniedem li jista' jifhem u jqis u jiżen fehmiet differenti mingħajr ma jħoss li għandu wieħed aħjar mill-ieħor jew wieħed inqas mill-ieħor. Ġenwinament Malta hija tagħna l-koll għaliex mhux biss dan huwa gvern li ħadem ma' kulħadd, ma' kull min irid jaħdem ma' dan il-gvern biex imexxi l-pajjiż il quddiem, negozjanti, għaqdiet, irnexxielna. Miegħu tista' tkun dak li int li ma jiġġudikax, li jipprova jifhem dak li inti tista' tagħti. U li apprezza dak li inti tista' tagħti u naħseb bekk in-nies jinġibdu lejh. Tkun ilek maqtuħ anke istituzzjonalment mit-tmexxija ta' pajjiż, tiffaċċja ħafna mid-deċiżjonijiet tiffaċċjahom għall-ewwel darba u tagħmel iżbalji. Jew tkun tħall b'intenzjoni tajba, imma l-affarijiet kellhom isiru aħjar għax imbagħad tibda l-kwistjoni tal-governance. U naħseb waħda mid-difetti li kelli fil-bidu hi illi kont naġġel biex nieħu deċiżjonijiet u ma kontx nirrispetta biżżejjed, ma kontx nifhem biżżejjed il-mekkaniżmu ta' gvern. Però mill-iżbalji titgħallem. U nista' ngħidlek illi fid-diskorsi tiegħu magħna u meta nitħattu flimkien hemm ħafna twissijiet. Għamilna żbalji anke goffi u tallimna minnhom u korreġejna minnhom u ħajjenuna biex ma nerġgħux nirrepetuhom. Jien narah bidem sinċir, narah onest, m'għandix li kien dubju illi huwa irid l-indafa. Deċiżjonijiet diffiċli kuljum ikollok tieħu. U mhux ħanoqgħod niġi hawnhekk u noqgħod ngħid isma' x'kelli d-deċiżjoni. That's part of the job. Jekk m'intix kapaċi li tieħodhom dawk id-deċiżjonijiet u toħodhom b'serenità u fil-għaxija tmur torqod. You're not up for the job. Ġieli deċiżjoni kellha tinbidel. Jekk inti tibqa' taħseb l-istess ħaġa biex tgħid jien konsistenti. Konsistenza ħafna drabi hija mera tal-medjokrità. Allura inti titkellem kemm titkellem. Tmur dibattiti kemm tmur dibattiti, tisma' kemm tisma'. Inti taħseb li inti tant perfett li dak li kont taħseb day one taħsbullhom il-ġurnata. Hija l-marda ta' min kien jaħseb li d-dinja ċatta. Jien meta sirt mexxej tal-Partit Laburista, kont pereżempju nemmen f'unjoni ċivili. Ma kont qed tisma' ma naqbilx li persuni gej għandhom ikollhom id-dritt li jadottaw. Imma kien hemm minoranza qalu li qed tgħid ħmerija. U jien ma' din il-minoranza bdejt nitkellem, bdejt naħseb, bdejt nara, bdejt naqra. Bdejt nara l-affarijiet. U meta proponħina il-liġi tal-Unjoni Ċivili, tajna id-dritt illi wieħed japplika l-adozzjoni. U meta nara każijiet ta' tfal illi kieku ma kinux koppji gej,
għadhom qegħdin f'istitut u llum għandhom familja li tħobbhom, I'm vindicated. U naħseb li ngħid li kont żbaljat fil-bidu u issa jett fuq il-pożizzjoni tajba. Dan huwa gvern li ta' ħafna lil poplu. U waqt li għamel hekk mhux talli ma żidx id-dejn talli qaleb id-deficit f'surplus. Is-sena li għaddiet is-surplus fil-finanzi tal-gvern laħaq aktar minn 100 miljun euro. Dan ġie konfermat mill-Eurostat li ħareġ iċ-ċifri dwar il-finanzi tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea skont il-kriterji ta' Maastricht. Minnhom joħroġ li Malta kellha t-tieni l-ikbar surplus fil-finanzi tal-gvern wara l-Lussemburgu. Qatt ma konna tebda illum, ġifieri id-deċiżjonijiet li ttieħdu u l-effett li kellhom fuq l-ekonomija tal-pajjiż illum nista' ngħid kull fejn immur jien l-għol ma jgħiduli għajdunna xinu s-sigrit ta'kom, il-pajjiż żgħir bħal ta'kom mingħajr riżorsi, għamiltu dal-suċċess kollu ekonomiku. Aħna l-Maltin konna nħarsu lej pajjiżi forsi ikbar minna. B'ċertu ejra in a positive sense fej konna ngħidu kieku aħna konna bħal daw. Illum daw l-istess pajjiżi qed iħarsu huma lej Malta u forsi anki jixtiequ li huma kienu bħalna. Fis-sitwazzjoni fl-Ewropa kien hemm din it-trend illi nagħmlu austerità. Austerità tfisser li l-gvern jonfoq inqas u biljon fuq inqas inaqqas id-deficit. Fil-fatt il-Moscatonomics kienet xi ħaġa differenti. Qal aħna se nespandu l-ekonomija. U issa ksibna surplus li għan-nies forsi ma jfisser xejn. Ma jfisser fil-verità illi inqas taxxi, inqas pis fuq il-ġenerazzjonijiet illi imiss li we are living within our means. Illi il-boom li għandna ekonomiku, dal-miraklu ekonomiku Malti li qegħdin ngħixu mhuwiex ibbażat fuq self li ħanieħdu minn uliedna u li tuliedna. Imma dan huwa sostenibbli. Din hija il-Malta l-ġdida, il-livell il-ġdid għas-snin li ġejjin. In-nies fin-negozju illum il-ġurnata jemnu illi dan il-gvern kien l-aktar gvern pro-business fl-istorja, illi kien l-aktar gvern li tom ċans illi jaħdmu u li ma dan il-gvern mhux biss tista' taħdem int minn int, imma tista' tavvanza. U għalija dejjem ngħid li tkun pro-business huwa li tkun favur il-ħaddiema. Dik li tfisser fl-opinjoni tiegħi Moscatonomics. Joseph Muscat bidel il-mod kif id-dinja qiegħda tħares lejn Malta. Jien tallimt kemm fil-Parlament Ewropew kif ukoll fil-Kunsill Ewropew illi veru ġej mill-iżgħar pajjiż. Ma s-saħħa tal-idejat hija l-aktar importanti. Meta kellna l-aħħar summit tal-Unjoni Ewropea u Malta fi frar, kien l-ewwel summit illi l-Unjoni Ewropea ma ġġildiċ bejnieta fuq il-qasam tal-immigrazzjoni, lestejna qabel il-ħin, u b'xi ħaġa żgħira semmew il-President il-Prim Ministri kollha. Li ddeċidejna li mill-palazz għal barrakka nimxuwa u mhux bil-karozzi nifqu naraw il-Caravaggio. U qalu li kienet l-ewwel darba li tkellimna bejnietna b'mod rilassat. Dik il-naqra mixja xi darba jinkitbu kodba tal-istorja biex wieħed jgħid x'deċiżjoni tittieħdu dik in-naqra mixja ħafna iktar u ħafna aħjar milli ttieħdu fi kwalunkwe kamra fl-Ewropa fl-aħħar snin. Nista' nassigurak. Il-bidla li twettqet sal-lum hija l-bażi ta' aktar bidliet li fadal isiru. Hija l-bażi tal-għażla tal-lum. Xi darba hu il-mappa tal-Ewropa u tal-Mediterran. U għatt il-numru ta' gżejjer li tara. Pratikament, ħafna minnhom huma ikbar minna. Imma aħna stat. Kemm jinkburi li tajtuni u qed tatuni din l-opportunità li nservikom bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż speċjali. Nifmu illi
Huwa pajjiż speċjali. U ma jgħiduhx il-Maltin li jgħixu Malta. Jgħidu kull min jifhimna. Jien lest li nimxi magħkom. Ejja ma nifhux nofs triq. Ejja nimxu il-kumplament ta' din it-triq flimkien għal Malta għal aktar suċċess. L-istorja tagħna hija garanzija li kif konna il-viżjoni li nkunu maqudin nistgħu naslu għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Jien mhux se nħalli lil ħadd jifret lil poplu bejn nord u sawt, sinjuri fqar, ħomor u blu. Pajjiżna huwa wieħed, pajjiżna huwa maqut bil-kuluri tal-bandiera bajda u ħamra li jaqduna. Wara t-3 ta' Ġunju ħbib tiegħi se jkun hemm bżonn sforz kbir ta' għaqda u jien lest biex noħroġ idejja għal dawk kollha ta' rieda tajba biex naqdu l-pajjiż u nimxu l-qudiem til-ħolma Maltija. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-futur ħajurina li verament l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Għandkom qudiemkom tnem min-nies u jien ma niddejjaq qatt illi npoġġi li l-nifsi għal-ġudizzju tagħkom, għal-ġudizzju tal-poplu, u mbaxxi rasi għal dak il-ġudizzju. Għandkom għażla bejn min irid isir Prim Ministru iżda l-uniku ħaġa li joffra kienet negattività, kritika, jara kollox iswed, jaqta' qalb in-nies, jitkellem dwar kumpaniji li ħajedilqu minn għalih. Min-naħa l-oħra, min jemmen il-liberament dan il-pajjiż ħajasal ferm aktar il-qudiem. Min bħalna il-pożittività hija l-ordni tal-ġurnata. Never stopped us dreaming, Labour's coming home. A new dawn has broken, has it not? And we did it. I've known Prime Minister Joseph Muscat for some considerable time, and he's a great example of what a progressive politician can do in power for the people. Over these past years, there's been big economic growth in the country. The government has delivered almost full employment. Unemployment's down by a third. I know Joseph's done a lot also for women's rights, for LGBT and for minority rights more generally. And I'm personally delighted to have seen
Malta have the presidency of the European Union and carve out a position for itself, not just in Europe, but in the wider world. So I know elections are always tough, they're always difficult. Sometimes they don't always focus on the issues that matter most, but they're a moment of great opportunity and great decision for any people. And so as Malta approaches its election, I just want to wish Joseph all the best, to congratulate him on what he's achieved so far, and wish him and the country every good luck in the years to come. Thank you. Aziz Joseph. Aziz Joseph. Aziz Prim Ministru, jena Isaac Lee. Aziz Joseph, jena Francesco Grek. Miż-Żejtun u għandi 8 snin. Jena jisimni Nikom Nifsud, għandi 9 snin u nattendi l-iskola ta' Santa Margherita Sabbar Primarja B. Jena jisimni Alec. Jena għandi 6. Jien jisimni Alana u għandi 7 snin. Jien jisimni Joy. Hemm ħafna metodi fejn aħna tfal nistgħu nferħu lin-nies ta' madwarna billi jkollna l-opportunità li nagħmlu xogħol volontarju. Jien nixtieq tagħmlilna li nistgħu nitgħallmu l-languages fil-primarja. Nibdew mmorru l-iskola bit-traksju. Il-ġenituri tiegħi jaħdmu ħafna biex nittgħallmu l-iskola. Jiena nixtieq tirranġu xi toroq għax għandhom il-ħofur. Klassi tista' tisponsorja gajdo għal minu nieqes mid-dawl. Jien nixtieq ikollna aktar parks sbieħ. Ikollna l-clean-up days fejn uħorġu ngħinu biex nżommu l-ambjent ta' madwarna nadiq. Nixtieq insir veterinarju. Hairdresser. X'meta nikber nisir pilot. La nikber nixtieq nsir tabib. Thank you. Talli kemm ilek Prim Ministru qed ingawdu lil mami u l-papa. Nixtieq ngħidlek grazzi tal-ġiet li qed tagħmel għall-pajjiż. Dejjem tiegħek Isaac Lee. Grazzi ta' kollox li tagħmel għal Malta. Grazzi tal-li ħadd il-ħin biex tisma' l-idejat tiegħi. Dejjem tiegħek Nikom Nifsud. Għalik Kassar. Lana. Francesco Grek. L-aqwa żmien ta' pajjiżna. Illum il-Maltin u l-Awċin jinsabu jgħixu aħjar minn 4 snin ilu. Flimkien ksibna riżultati kbar. Ħadimna ħafna, imma tfadal xisir. Allura għalfejn għandna nieqfu nofs triq. Immaġna kieku Alex Borch waqaf nofs triq. Alex Borch seems to be in perfect form for his game tonight. This is his chance. Unbelievable! Alex Borch seems to be giving up. He is forfeiting the game. Immaġina kanzunetta tieqaf f'nofsa. Il-Maltin u l-Awċin qatt ma waqfu nofs triq. Alex Borch hits the bang! He wins the game! Issa, mhux iżmien li neqfu hawn. Irridu komplu nimxu l-qudiem biex niksbu aktar suċċessi. Għax l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Għalek jgħataw qoddimkom b'dil-emozzjoni. Għax naf illi rġajna roddejna l-pajis lura l-poplu tijaw. Raddejnilkom lura pajis fejn kontrarju għal 4 snin ilu, fejn il-ġenituri kellhom dubju jekk rawx l-aħjar żmien għal pajjiżna. Kellhom dubju jekk uliedhom u mhix ħajkollhom iċ-ċans li jgħixu f'pajjiż b'opportunitajiet daqskemm kellhom huma. Illum qed irroddulkom lura pajjiż fejn kull u kull missier, kull ġenitur nafu li uliedna ħajkunu aħjar minna.
X'ħad tgħidilhom? Li kellek wisq x'tagħmel? Li ħsibt li l-vot tiegħek ma kienx importanti? Hekk se tgħid lil sħabek li mhux se jkunu jistgħu jgħixu ħajjithom kif iridu? Lil dawk li se jispiċċaw bla xogħol meta titkisser l-ekonomija ta' pajjiżna? Lil dawk li se jaraw is-servizz tas-saħħa tagħhom jispiċċa? U lil dawk li se jispiċċaw jiffaċċjaw il-faqar meta jitilgħulhom il-kontijiet tad-dawl? Għax ma tażilx li jkollok diskursata differenti dwar kif inti votajt għalihom. Fit-3 ta' Ġunju oħroġ ivvota l-Partit Laburista. Li inti tastjeni għax tgħid li l-oppożizzjoni m'għandix pjan mhijiex biżżejjed. Jekk tastjeni, jekk tibqa' d-dar, tkun qed tiftaħ il-bibin ta' Kastiljan naħa l-oħra għal Marlin Farrugia u għal Simon Busuttilu għalek il-minadu qed jaħsibha lilkom il-kollha u hekk li intom konvinti ejjew nikkonvinċu huwa dover tagħna li nhar is-sibt toħorġu nivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista ta' dan il-moviment. In-nies kienu draw illi xejn ma jista' jsir, illi bil-fors ma jistax ikollok biżżejjed xogħol, illi bil-fors jitilqu l-fabbriki, illi bil-fors ma tistax iżżid il-pensjonijiet, illi bil-fors ma tistax tiżdied il-paga minima, li bil-fors ma jistax ikollok drittijiet ċivili. Iwritna din is-sitwazzjoni u qegħdin nagħtu lura pajjiż fejn qiegħed ta' kuljum jgħix aktar xogħol, inqas taxxi, pensjonijiet aħjar, paga minima ogħla, drittijiet ċivili aħjar għal kulħadd. X'ħad tgħidilhom? Li kellek wisq x'tagħmel? Li ħsibt li l-vot tiegħek ma kienx importanti? Hekk se tgħid lil sħabek li mhux se jkunu jistgħu jgħixu ħajjithom kif iridu? Lil dawk li se jispiċċaw bla xogħol meta titkisser l-ekonomija ta' pajjiżna? Lil dawk li se jaraw is-servizz tas-saħħa tagħhom jispiċċa? U lil dawk li se jispiċċaw jiffaċċjaw il-faqar meta jitilgħulhom il-kontijiet tad-dawl? Għax ma tażilx li jkollok diskursata differenti dwar kif inti votajt għalihom. Fit-3 ta' Ġunju oħroġ ivvota l-Partit Laburista. Fil-logħba tal-poker, kapaċità prinċipali ta' min jaffilab huwa li jiblaffja. Anka minn m'għandu l-ebda karta ta' valur, jista'
Ġiel kull minn hemm fuq il-mejda jemmen li hu għandu xi karta ta' valur. Jekk jaddar mal-ħajt jissogra dak kollu li għandu. Basta li jirbaħ dak li jidher impossibbli. Jagħmel all-in. Il-ħajja mhix poker. Il-futur ta' wliedna mhux logħba. Simon Busuttil bena kampanja fuq bluff. Daħal all-in mingħajr ma kellu karta ta' valur waħda. Nhar is-sibt, l-aktar karta importanti ser tkun fidejk. Ħallina mill-bluff. Il-futur tiegħi u ta' wliedi mhuwiex logħba. Ma rridx noħloq paniku, assolutament xejn. Assolutament ma naqbilx. Għalhekk ser nivvutaw kontra. Kontra din l-iskema. Taqbil ma. Assolutament ma naqbilx. Assolutament le. Bħala kap tal-partit nieħu il-passi kontra. Kontra dan Partit Nazzjonalista. Kontra. Kontra min għandu twemmin laburista? Kontra min huwa onest. Kontra Malta. U kollha ngħidu illi l-oppożizzjoni ser tivvota kontra dan il-budget. Assolutament, kull fejn hemm il-bidem hemm l-iżbal. Assolutament xejn! Il-fiduċja kien kollu jaqta' qalb kulħadd, kien kollu jiskoraġġixxi l-kulħadd, kollox ħażin, kollox iswed. Aħna pajjiż maqut li ħadd mhu se jifridna. Poplu li mu ħajħalli lil ħadd jifirdu, li ma mmorrux nitkellmu kontra Malta barra, li ma nifirħux mal-barranin li jridu jisirqulna xogħolna. Aħna ħbib tiegħi Maltin u kburin. Jien iwedkom, nagħtikom il-kelma tiegħi li se nkompli naħdem biex naqqat il dan il-poplu, biex nollu lil pajjiżna l-fuq. Li għajnejna jleqqu x'in naraw il-bajda u ħamra tagħna tperper mal-irjeħat. L-aqwa fl-Ewropa u issa lejra tad-dinja. Għaliex għas-sasaħ tagħna se jkun l-aqwa żmien. Għall-pensjonanti tagħna se jkun l-aqwa żmien. Għall-familji tagħna se jkun l-aqwa żmien. Għal-pajis kollu se jkun, għal-min jimxi l-qoddim se jkun l-aqwa żmien, għal-min jħobb lil-Malta se jkun l-aqwa żmien, għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. L-istorja tal-poplu Malti sa minn dejjem kienet ikkaratterizzata mir-rieda li jimxi l-qoddim, ir-rieda li jkun aħjar, flimkien mal-bżulija li jaħdem sabiex jasal fejn jixtieq. Ħafna forsi jistaqsu fejn aktar nistgħu naslu. X'nistgħu nagħmlu aktar minn dak li diġà għamilna? Iżda x'inhu l-bniedem mingħajr il-ħolm tiegħu? X'sens jista' jkollha l-ħajja mingħajr l-aspirazzjoni li dejjem tkun aħjar? Li tilħaq livelli ġodda f'ħajtek fil-5 snin li ġejjin. Irridu nkunu aħna li niksbu dak li f'għajnejn oħrajn huwa inimmaġinabbli, huwa impossibbli. Irridu nkunu aħna li nelevaw liċ-ċittadini Maltin u għawċin fil-quċċata net tal-klassifika, fuq net tad-dinja, lejra tad-dinja. Din hija l-ħolma Maltija tiegħi, din hija l-ħolma Maltija tagħna l-koll.
Innanzitutto, prima di tutto, sono qui per sostenere un mio amico, un grande amico, Joseph Muscat. C'è un valore grande nella politica, che è la lealtà e l'amicizia, e per me Joseph è stato un grande amico, sarà un grande amico e aiuterà Malta a entrare nel futuro. Abbiamo cercato di dire una cosa grande, che si può fare politica costruendo risultati veri, e Joseph è stato più bravo di me. Crescita più 6% a Malta, disoccupazione più bassa d'Europa e soprattutto un messaggio: noi saremo in grado di costruire per i nostri figli un luogo di speranza, di pace e di benessere. E allora, io non riesco a vedere la fine di questa meravigliosa piazza, ma è più importante che nessuno di voi veda la fine di questa esperienza. Continuate, non cambiate direzione, andate avanti, voi siete il futuro di Malta. Non permettete a chi vuole bloccarvi di fermare questa grande, straordinaria stagione. Xa tgħidilhom? Li kellek wisq x'tagħmel? Li ħsibt li l-vot tiegħek ma kienx importanti? Ek se tgħid lil sħabek li mhux se jkunu jistgħu jgħixu ħajjithom kif iridu? Lil dawk li se jispiċċaw bla xogħol meta titkisser l-ekonomija ta' pajjiżna? Lil dawk li se jaraw is-servizz tas-saħħa tagħhom jispiċċa? U lil dawk li se jispiċċaw jiffaċċjaw il-faqar meta jitilgħulhom il-kontijiet tad-dawl? Għax ma tażilx li jkollok diskursata differenti dwar kif inti votajt għalihom? Fit-3 ta' Ġunju oħroġ ivvota l-Partit Laburista. Tajtuni l-ikbar onur ta' ħajti l-inservikom. Nar is-sibt li ġej irridu namlu għasla. Irridu namlu għasla jekk nifqux nofs triq jew nimxux il-qoddim, irridu namlu għasla. Jekk dan il-proġett ta' bidla u xħajqafaw u nerġaw lura għal-medjokrità mmexxija mill-istess nies jew din il-bidla u xħad kompli għal-aktar snin u xħan komplu mexxin it-triq flimkien. Innanzitutto, prima di tutto, sono qui per sostenere un mio amico, un grande amico, Joseph Muscat. C'è un valore grande nella politica, che è la lealtà e l'amicizia, e per me Joseph è stato un grande amico, sarà un grande amico e aiuterà Malta a entrare nel futuro. Abbiamo cercato di dire una cosa grande, che si può fare politica costruendo risultati veri, e Joseph è stato più bravo di me. Crescita più 6% a Malta, disoccupazione più bassa d'Europa e soprattutto un messaggio: noi saremo in grado di costruire per i nostri figli un luogo di speranza, di pace e di benessere. E allora, io non riesco a vedere la fine di questa meravigliosa piazza, ma è più importante che nessuno di voi veda la fine di questa esperienza. Continuate, non cambiate direzione, andate avanti, voi siete il futuro di Malta. Non permettete a chi vuole bloccarvi di fermare questa grande, straordinaria stagione. Prime Minister, dear friend Joseph, I was very happy to welcome the Maltese Prime Minister to the Berlaymont. I like Prime Minister. I
I wouldn't say I love him, but I could say I love him. We are good friends, and I have the highest respect for the Maltese nation and for these courageous people. I'm very proud to cooperate with Joseph Muscat. He is very committed, shows a lot of compassion. We cooperate a lot on creating how we can create jobs in our both countries. I know Joseph Muscat as a true social democrat, and I enjoy very much working with him. Joseph Muscat, as President of the European Union, is doing a great job, and I commend him for his great efforts of this Maltese presidency and for his contribution for a united, stronger and more social Europe. Your Prime Minister is someone who is highly valued by his colleagues, who has a long-standing European experience and who has a very important asset, a good sense of humour. Joseph Muscat is an experienced European. He is a very experienced man, understanding the needs of the national level of a member state of the European Union and the European level. Joseph Muscat ha una esperienza internazionale, ha capacità di prestare attenzione anche ai problemi sociali, alle persone che sono più in difficoltà, è giovane e ha leadership, e io penso che per Malta sia la scelta giusta. I've known Prime Minister Joseph Muscat for some considerable time, and he's a great example of what a progressive politician can do in power for the people. Over these past years, there's been big economic growth in the country. The government has delivered almost full employment. Unemployment's down by a third. I know Joseph's done a lot also for women's rights, for LGBT and for minority rights more generally. And I'm personally delighted to have seen Malta have the presidency of the European Union and carve out a position for itself, not just in Europe, but in the wider world. So I know elections are always tough, they're always difficult. Sometimes they don't always focus on the issues that matter most, but they're a moment of great opportunity and great decision for any people. And so as Malta approaches its election, I just want to wish Joseph all the best, to congratulate him on what he's achieved so far, and wish him and the country every good luck in the years to come. Kolla li ħajinfutalna l-ewwel darba ngħidilhom merħba fil-familja, merħba f'dan il-moviment. Dan huwa l-moviment tal-Maltin u Għawġin kollha. U lilkom illi minn dejjem ivvotajtu l-Partit Laburista, li intom il-pedamenti tal-Partit Laburista, is-sejħa tiegħi biex nagħtu sinjal ieħor nhar is-Sibt li ġej, sinjal patriottiku, sinjal ta' mħabba ta' dan il-moviment li għalih pajjiżna, li għalih Malta dejjem tiġi l-ewwel u qabel kollox. Bħala Prim Ministru jien gburi bis-suċċess li ksibna il-koll flimkien. Matul dil-kampanja tkellimna ħafna fuq kemm pajjiżna miexi fit-triq it-tajba. Illum nixtieq nirringrazzja lil veru protagonisti ta' din l-istorja ta' suċċess. Il-ħaddiema u n-nies tax-xogħol biżla Maltin u Għawġin. Il-koll ġejjin minn kull parti tal-pajjiż u li għandhom aspirazzjoni li jtejbu il-livell tal-ħajja tagħhom u li jagħtu lil uliedhom ħajja aħjar milli għandhom huma. Bħal Peter u Svetlana, koppja li ilhom miżżewġin 10 snin u għandhom tifla, Kaja. Peter għandu business żgħir li kien beda ma' missieru. Bħalissa il-pajjiż hija b'ritmu tajjeb ta' xogħol u tagħmel kuraġġ li tinvesti iktar fl-għodda u neċessitajiet. Grazzi għat kabbir fl-ekonomija, żidilhom ix-xogħol. Tagħmel differenza li tnaqqis tat-taxxi u l-gvern tik inċentiv tagħmel iktar kuraġġ. Peter u Svetlana huma ġenituri tipiċi Maltin. Iridu iħallu
opportunitajiet aħjar għat-tfal tagħhom. Storja simili hija ta' Ivan Zammit, missier li jmexxi biżniss tal-familja li jispeċjalizzaw fil-ħġieġ, kumpanija li kien beda missieru u li hu għandu aspirazzjoni li jkabbar. Dal-aħħar 3 snin kabbarna l-operat tagħna, ħadna extension mal-fabrika li kellna u żidna n-nies fejn bħalissa din xi 30 ruħ. Biżżejjed ma jkollok xogħol, iżjed ix-xogħol joħroq ix-xogħol. Peress li dak-gvern huwa pro-business, għandna ħassejna neċessità li għandna nkabru biex ikun nistgħu nilħqu mad-domanda tax-xogħol li ħajkun hawn u li hawn bħalissa. Family-owned business żgħar bħal ta' Ivan huma s-sinsla tal-ekonomija Maltija. Huwa grazzi għal kuraġġ ta' nies bħal Ivan li qed jiġu kreati aktar jobs u jinħoloq aktar ġid fil-pajjiż. Grazzi għal dan il-ġid nistgħu ngħinu aktar lil min diġà ħadem għalina, anzjani bħal Alteja u Lori, u kien pustier għal 38 sena u hi kienet waqfet taħdem meta żżewġu. Batejna ħafna biex trabbihom u tibathom skejjel. Thank God leħqu fejn xtaqna aħna. Jiena bil-pensjoni jenni 9 snin u nżiduna l-pensjonijiet tajba. Il-kontijiet tad-dawlu l-ilma naqsulna ħafna u qed iż-żermin iżjed, il-pensjoni żidilna qed sejrin tajjeb ħafna. Waqt li Lori u Altea qed igawdu l-irtirar tagħhom u jqattaw aktar ħin ta' mistrieħ man-neputijiet. Hawn nies oħrajn bħal Lourd, single mother ta' 30 sena li qed taħdem full-time biex tipprovdi għall-familja tagħha. Mhijiex ħajja faċli li tkun single mother tiddependi mir-relief. Kont naħdem part-time kif imbagħad ħarġet l-iskema ta' child care, tal-free child care jiena kienet tagħmel iktar sens għalija li neqleb full-time. Kemm finanzjarjament u anke tfal rasi mistrieħa fejn qegħdin mhux dejjem tħabbel moħħok ta' kuljum fejn se tħallihom. Sibta utli f'kollox. Għamilna qabża liberali f'4 snin ferm akbar milli għamlu gvernijiet ta' qabilna f'perjodi ferm itwal. Aħna qegħdin f'livell mal-Iskandinavi li huma pajjiżi tant open-minded u tant avanzati fis-soċjetà. Żgur li l-akbar prova ta' dan huma id-drittijiet ċivili li daħħalna għal nies LGBTIQ bħal Daniel u Adrian li ftit ġimgħat oħra se jkunu qed jiżżewġu. Forsi nżanżlu il-liġi l-ġdida li nistgħu ngħidu aħna nkunu miżżewġin u rikonoxxuti fl-istat f'Malta u fl-Ewropa wkoll. F'dawn l-aħħar 4 snin il-ħajja tal-familji u n-negozji Maltin u Għawċin tiebet. Għamilna progress kbir fi żmien tant qasir. Issa rridu niddeċiedu jekk nifqux nofs triq jew jekk inkomplux mexxin il-qudiem flimkien. Jien konvint, jien nemmen li l-poplu Malti u Għawċi ħajażel li nimxu l-qudiem biex nibnu fuq aktar suċċessi. Għaliex permezz ta' dan il-moviment, tal-enerġija, tal-ambizzjoni, tal-ottimizmu u issa tal-esperjenza, verament l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Kif żammejt kenti f'dawn l-4 snin, se nerġa' nżomm kenti jekk nerġgħu ningħataw il-fiduċja. Kif żammejt kenti fuq it-tablets, se nerġa' nżomm kenti fuq trasport pubbliku b'xejn għat-tfal, għall-istudenti, għall-pensjonanti, għall-persuni b'diżabilità. X'ħad tgħidilhom? Li kellek wisq x'tagħmel? Li ħsibt li l-vot tiegħek ma kienx importanti? Hekk se tgħid lil sħabek li mhux se jkunu jistgħu jgħixu ħajjithom kif iridu? Lil dawk li se jispiċċaw bla xogħol meta titkisser l-ekonomija ta' pajjiżna? Lil dawk li se jaraw is-servizz tas-saħħa tagħhom jispiċċa? U lil dawk li se jispiċċaw jiffaċċjaw il-faqar meta jitilgħulhom il-kontijiet tad-dawl? Għax ma tażilx li jkollok diskursata differenti dwar kif inti votajt għalihom
Fit-3 ta' Ġunju oħroġ ivvota l-Partit Laburista. Kif żammejt kenti f'dawn l-4 snin, se nerġa' nżomm kenti jekk nerġgħu ningħataw il-fiduċja. Kif żammejt kenti fuq il-kontijiet, se nerġa' nżomm kentni fuq li nagħtu l-vaganzi lura. It-3 ta' Ġunju mhijiex sempliċement elezzjoni ta' idejat, hija elezzjoni ta' għażla ta' stili ta' ħajja li rridu ngħixu, ta' mod kif il-pajjiż miexi b'mod tajjeb, il-familji kuntenti, in-negozji bis-saħħa mixjin il-qudiem. U issa allura rridu nażlu. Irridu nażlu jekk nifqux nofs triq jew jekk inkomplu mixjin il-qudiem. Dan huwa l-moviment li jemmen li kulħadd jista' jikkontribwixxi. Bit-tiegħi għad għandi l-istess determinazzjoni li kelli 4 snin ilu. Għad għandi l-istess saħħa li kelli 4 snin ilu, l-istess enerġija. U allura mill-ġdid nistaqsikom għax l-aħħar mill-aħħar jien għandi ħolma Maltija illi rrid li dan il-pajjiż ikun l-aqwa pajjiż fejn uliedna jmorru fejn jmorru jiġu lura għax jgħidulek aqwa minn Malta m'hawnx, aqwa minn Malta ma jistax ikun hawn. U għalhekk insaqsikom tridu tibqgħu mixjin il-qudiem flimkien ma' dan il-moviment. Li ħajivvutalna l-ewwel darba ngħidilhom merħba fil-familja, merħba b'dan il-moviment. Dan huwa l-moviment tal-Maltin u Għawċin kollha. U lilkom illi minn dejjem ivvotajtu l-Partit Laburista li intom il-pedamenti tal-Partit Laburista is-sejħat jgħija biex nagħtu sinjal ieħor nhar is-Sibt li ġej, sinjal patriottiku, sinjal ta' mħabba ta' dan il-moviment li għalih pajjiżna li għalih Malta dejjem tiġi l-ewwel u qabel kollox.
jekk tatuna l-appoġġ tagħkom se nkunu deħlin għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Kif żammejt Kenti f'dawn l-4 snin, se nerġa' nżomm Kenti jekk nerġgħu ningħataw il-fiduċja. Kif żammejt Kenti li niddefendi u naħdem b'waqfien biex inġib ix-ġid u x-xogħol, se nerġa' nżomm Kenti u nġib aktar ġid u aktar xogħol. Kif żammejt Kenti li sirna l-aqwa fl-Ewropa, se nerġa' nżomm Kenti li nsiru lejra tad-dinja. Kif żammejt Kenti f'dawn l-4 snin, se nerġa' nżomm Kenti jekk nerġgħu ningħataw il-fiduċja. Kif żammejt Kenti fuq il-first time buyers, se nerġa' nżomm Kenti fuq il-housing. X'ħad tgħidilhom? Li kellek wisq x'tagħmel? Li ħsibt li l-vot tiegħek ma kienx importanti? Hekk se tgħid lil sħabek li mhux se jkunu jistgħu jgħixu ħajjithom kif iridu? Lil dawk li se jispiċċaw bla xogħol meta titkisser l-ekonomija ta' pajjiżna? Lil dawk li se jaraw is-servizz tas-saħħa tagħhom jispiċċa? U lil dawk li se jispiċċaw jiffaċċjaw il-faqar meta jitilgħulhom il-kontijiet tad-dawl? Għax ma tażilx li jkollok diskursata differenti dwar kif inti votajt għalihom. Fit-3 ta' Ġunju oħroġ ivvota l-Partit Laburista. Għexna flimkien waqtit fl-istorja fejn se ngħidu bi kburija lill-uliedna li konna hemmhekk, li konna protagonisti, triq li fija għamilna dak li ħaddieħor kien jgħid li kien impossibbli li jsir. Iżda lilna ma qatalniex qalbna, anzi qawwilna id-determinazzjoni tagħna. Imxejna l-qudiem u sirna lejra tal-Ewropa ta' pajjiżi ferm akbar minna u ta' ferm aktar saħħa. Dan għamilnieh bis-saħħa tagħkom u l-mertu għandkom teħduh intom. Dan hu il-pajjiż illi jixraq lill-uliedna, ma nistgħux li biex nibqgħu ftit ieħor fis-siġġu tagħna nwaqfu dan ir-ritmu li qabad pajjiżna. Is-siġġu ma jiswa xejn. Għalhekk m'għandi l-ebda raġuni li nkaxkar saqajja. Id-deċiżjoni hija sempliċi. Jew il-qudiem, jew lura. Jew xogħol, jew qatt. Jew ekonomija li timxi, jew ekonomija staġnata kif kien hemm qabel. Jien lest għad-deċiżjoni tagħkom biex nimxu il-qoddim għal-komplament ta' triq. Intom lesti li tkomplu mixi miegħi il-komplament ta' triq. Twaqqafx dak li ksibna flimkien. Jekk tridu nkomplu mixjin il-qudiem,
Fit-3 ta' Ġunju ivvota lill-Partit Laburista. Dan il-pajjiż ma bedix 4 snin ilu. Dan il-pajjiż bnew ommijietna u missirijietna. Ommijietna u missirijietna li dejjem zammew l-imħabba u l-gburija lejn Malta bħala il-punt prinċipali tagħhom. Ommijietna u missirijietna illi kienu ġejjin minn partiti differenti, iżda fejn jidħol il-pajjiż qatt maraw kuluri. Ommijietna u missirijietna li ġabulna l-indipendenza, ir-Repubblika, il-ħelsien għaliex inti ħadd minna ma tista' tgħidlu għażel Malta. Ħadd minna ma tista' tgħidlu għażel Malta għax kif tista' int qatt tagħżel lil ommok toħolqok. Aħna Malta, aħna Malta, aħna Malta, poplu wieħed, poplu kburi, poplu illi ħajasal ferm aktar. Illum il-Maltin u l-Awċin jinsabu jgħixu aħjar mill-4 snin ilu. Flimkien ksibna riżultati kbar. Ħadimna ħafna, imma tfadal xisir. Allura għalfejn għandna nieqfu nofs triq. Immaġna kieku Alex Borch waqaf nofs triq. Alex Borch seems to be in perfect form for his game tonight. This is his chance. Unbelievable! Alex Borch seems to be giving up. He is forfeiting the game. Immaġina kanzunetta tieqaf nofsa. Il-Maltin u l-Awċin qatt ma waqfu nofs triq. Alex Borch hits the bang! He wins the game! Issa, mhux iżmien li neqfu hawn. Irridu komplu nimxu l-qudiem biex niksbu aktar suċċessi. Għax l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Wasalna għal dan il-ftehim, Marlin.
Fil-gvern tiegħu? U apparti mill-gvern, ikunu parti mill-gvern. Okej, xaħat ieħor. Fil-gvern tiegħu? Fil-gvern tiegħu? Permetti li nżid xi ħaġa oħra, Marli. Permetti li nżid xi ħaġa oħra biex kulħadd ikun ċar. Marli, permetti li nżid, Sinjorina, hu paċenzja. Għandkom qudiemkom tnem min-nies u jien ma niddejjaq qatt illi npoġġi li l-nifsi għal-ġudizzju tagħkom, għal-ġudizzju tal-poplu u mbaxxi rasi għal dak il-ġudizzju. Għandkom għażla bejn min irid isir Prim Ministru iżda l-uniku ħaġa li joffra kienet negattività, kritika, jara kollox iswed, jaqta' qalb in-nies, jitkellem dwar kumpaniji li ħajitilqu minn għalih. Min-naħa l-oħra min jemmen illi verament dan il-pajjiż ħajasal ferm aktar il-qudiem. Min bħalna il-pożittività hija l-ordni tal-ġurnata. Kif sammejt Kenti f'dawn l-4 snin, se nerġa' nżomm Kenti jekk nerġgħu ningħataw il-fiduċja. Kif sammejt Kenti dwar l-Unjoni Ċivili li fuqha ħaddieħor għaskjena, se nerġa' nżomm Kenti dwar swieċ indaqs għal kulħadd. X'ħad tgħidilhom? Li kellek wisq x'tagħmel? Li ħsibt li l-vot tiegħek ma kienx importanti? Hekk se tgħid lil sħabek li mhux se jkunu jistgħu jgħixu ħajjithom kif iridu? Lil dawk li se jispiċċaw bla xogħol meta titkisser l-ekonomija ta' pajjiżna? Lil dawk li se jaraw is-servizz tas-saħħa tagħhom jispiċċa? U lil dawk li se jispiċċaw jiffaċċjaw il-faqar meta jitilgħulhom il-kontijiet tad-dawl? Għax ma tażilx li jkollok diskursata differenti dwar kif inti votajt għalihom. Fit-3 ta' Ġunju oħroġ ivvota l-Partit Laburista. Il-politika li nemmen fija jien hija l-politika ta' dik l-om li l-lum ġiet fuqi u qalt li grazzi għax sib xogħol għall-ewwel darba. Il-politika li nemmen fiha hija dik ta' dik il-persuna b'diżabilità li qalt li jien ili snin biex noħroġ id-dar u nsib xogħol grazzi li għall-ewwel darba sib xogħol. Il-politika li nemmen fija jien hija dik ta' dik il-koppja rġiel illi qaluli grazzi li ħallejtna li niċċelebraw l-imħabba tagħna flimkien. Hija dik ta' dak l-investitur li qalli grazzi tal-li ħallejt ninvesti f'pajjiżi. U jien ngħidilkom dan ir-ringrazzjament mhux lili, dan il-ringrazzjament jien irid nagħmlu lilkom. Grazzi tal-li urejtu fiduċja fina, grazzi tal-li emmiltu fina, grazzi tal-li kontu magħna, grazzi ta' dan il-proġett meravigliuż għall-pajjiż. Jien konvint li l-poplu se jażel is-sewwa, li mhux se nieqfu nofs triq, se jażel din il-ħolma Maltija bbażata fuq 4 prinċipji. L-ewwel prinċipju huwa l-mobilità soċjali.
mal-mobilta soċjali hemm il-ġustizzja soċjali li permezz tagħha l-ġid li jinħoloq jasal għand kulħadd fejn ħadd ma jaqa' lura. Magħhom hemm il-prinċipju tal-ugwaljanza f'soċjetà kosmopolitana li qed noħolqu flimkien. U fl-aħħar nett u fuq kollox hemm l-għaqda. Pajjiżna huwa wieħed, pajjiżna huwa maqut bil-kuluri tal-bandiera bajda u ħamra li jaqduna. U jien lest biex noħroġ idejja għal dawk kollha tarida tajba biex naqdu l-pajjiż u nimxu l-qoddim dil-ħolma Maltija għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Fejn huma żgħażagħ l-enerġija ta' dan il-moviment. Il-pajjiż għandu bżonn iż-żgħażagħ tagħna. Qegħdin irroddulkom lura żgħażagħ, speċjalment dawk minnkom li ħadd ivvutaw għall-ewwel darba. Qegħdin irroddulkom lura pajjiż ferm aħjar milli sibnieh. Felix, jien Awċi, jien Malti, jien funjoni ċivili u dal-waqt niżżewweġ u jien wara Joseph Muscat. Joseph emmen li ħadd m'għandu jħossu differenti. Ħadd fajnejn Joseph bu kategorija C jew D. Għamilna kollna kategorija A. U din hija ugwaljanza, din hija ġustizzja, dan huwa unur u dan huwa valur. Meta fuq il-barraka ta' isfel, jina wet li l-nifsi, l-nofs li ħortijaj, ħaris li l-bandira Maltija perper. U għat li l-nifsi, possibli dan kollu, possibli nistan il-bes ċurket war 20 sena, possibli li jek nixtieq tfal nistan adotta Malta inħobba u gburi għax jinstmat. Kulħadd l-istess, mimlin kompassjoni u imħabba. Għalkemm probabbli ma kienx issapportjat minn kulħadd, Joseph emmen fil-ġustizzja u żgur warajh hemm Michelle u dawn rabbew oxra ta' kuraġġ. U jien ma nistax ma nkunx kuraġġjuż bħalhom. Dan u l-mument ta' prova, ta' onestà, ta' mħabba li tirbaħ fuq kollox, dan u l-aħjar żmien ta' ħajti.